5 snin ilu Lawrence Gonzi wieħed 7,000 impjieg bil-proġett ta' Smart City. Fid-dibattitu tal-MCAS, l-istudenti staqsew lill-Prim Ministru dwar din il-weda. 5 snin ilu kellna l-weda ta' 7,200 impjieg, fosthom 5,600. Għaddu 5 snin wasat l-elezzjoni u di Smart City għadha ma sar is-sejn. Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi ġustifika li l-Gvern ma żammx mal-weda tiegħu li joħloq l-impjiegi fi Smart City u qal li għalmenu il-bini tiela. Li ngħidu ma sar xejn, niskanta meta jien naf u tafu li huwa pubbliku da li diġà investew 78 miljun euro fil-bini u fix-xogħol li hemm Smart City bħalissa. Il-weda tal-Partit Nazzjonalista għal 5 snin li ġejjin hija li mhux 20,000 biss sa noħolqu, dik hija raġuni għaliex għandhom jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Grazzi Dr. Gonzi, jekk joġobkom. Joseph Muscat min-naħa tiegħu qal li 7,000 impjieg imweda fi Smart City 5 snin ilu mill-Prim Ministru baqgħu mhux imwettqa. 5 snin ilu Dr. Gonzi wieħed 7,000 job, 5 snin wara ma wettaqhomx. Dawk huma il-fatti. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li kien iddiżappuntat bl-iskuża li l-affarijiet fi Smart City ma mxewx il-qudiem minħabba li pumping station fl-Akwati ma żarmatx. Fl-istess waqt Joseph Muscat tenna l-impenn ta' gvern ġdid li l-proġett ta' Smart City jitlesta fit-termini maqbula. Meta kienet jitkellem fuq l-impjiegi sostenibbli, Joseph Muscat tkellem dwar ir-roadmap tal-Partit Laburista li ser jgħin lill-kumpaniji billi jraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Qal li l-Partit Laburista huwa l-unika moviment bi pjan ċar f'dan il-qasam. Min-naħa tiegħu Lawrence Gonzi qal li l-pjan tal-Partit Laburista l-Enerġija li kien awditjat u skrutinjat minn kumpanija internazzjonali huwa ħela ta' flus. Tul id-dibattitu tqajjem is-suġġett tad-divorzju f'pajjiżna. Lawrence Gonzi jgħid li law u lanqas il-Partit Nazzjonalista ma jindaħlu fil-ħajja personali tan-nies. Jiena wieħed minn dawk u l-partit tiegħi nemmnu immensament fuq għadi illi m'għandniex nintervjenu jew nindaħlu fl-għażliet tal-ħajja li jagħmel l-individwu, dawk l-għażliet huma tal-persuna, l-ħajja privata hi tal-persuna. Joseph Muscat qal li jrid ikun hemm differenza bejn l-affarijiet tal-Istat u l-affarijiet tal-Knisja. Il-valuri ta' gvern għandhom ikunu valuri sekolari. Jiena għalhekk gburi li ivvotajt darbtejn kemm fir-referendum kif ukoll fil-Parlament favur l-introduzzjoni tad-divorzju. Fit-tmiem id-dibattitu l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li wasal il-mument fejn iż-żgħażagħ ikunu protagonisti u jagħtu l-bidla fid-direzzjoni. Illi konna fl-aħħar mill-aħħar pajjiż illi iħossu kulħadd flimkien, illi ma naqgħodux inħarsu lejn wiċċ xulxin fejn kulħadd jista' jimxi skont x'kapaċi jagħmel u mhux il-min taf jew minn min tiġi u illi jkun pajjiż illi jimxi il-qoddim flimkien bħala pajjiż wieħed, bħala poplu wieħed ta' Malta tagħna il-koll.